likiku erodi sema tassew mil-vuċi li kien qiegħed jisma' f'moħħu u f'qalbu. U ma ħallix li l-nifsu jiġi influenzat minn dak li qal quddiem il-mistednejn u mill-biża' li jaqgħod ċajt kieku kien iżomm milli Ġwanni jiġi maqtul. Li kieku Erodja kellha tkun vera u ma tħallejx li l-anfisa tiġi mkaxkra l-ewwel u qabel kollox mill-kilba għal poter għax li tkun ħdejn Erodja Antipa ifisser li kollok ħdejk raġel li għandu ħafna poter. Kieku Erodja kienet inqas bil-ġoħu bil-aċċa l-poter u iktar attenta għal dak li hemm fil-fond tal-qalb tagħha kienet tgħid Ġwanni għandu raġun. Jien tlaqt lil żewġi Filippu minħabba l-poter. Li kieku Salome l-isem li jagħtu lit-tifla ta' Erodja kellha tkun vera magħha nfisha. Kienet tagħti raġun lil Ġwanni u kienet tgħid iva, ommi ħallit il-missieri minħabba l-poter u Ġwanni għandu raġun u minħabba f'hekk Ġwanni ma kienx imut. Imma li kieku wkoll il-mistednejn daw kollha li kien hemm għal-mejda dakinhar fl-imkien ma' Erodi u l-kapijiet tal-Galilija. Kieku kellhom ikunu sinċieri, ħafna minnhom kienu jirrispettaw u jistmaw u jqisu fil-għoli ħafna il-figura ta' Ġwanni l-Battista kieku kienu jqumu għal dik l-espressjoni ta' Salome meta tmur quddiem Erodi u tgħidlu irrejt ras Ġwanni l-Battista fuq platt. Ippruvaw irriflettu ftejt meta mingħajr ma nindunaw nattu il-verità illi hemm fil-fond tal-qalb tagħna ħafna drabi mingħajr ma nindunaw u mingħajr ma rridu. Għaliex? Għax ikun hemm pressjoni ta' raġunijiet li beżona, raġunijiet li żommuna bħalna magħluq. U minħabba f'hekk nifgaw il-verità li hemm fina tant ħafna drabi li lanqas biss nibqgħu nisimgħuha. Lanqas biss nibqgħu nisimgħuha. Imma l-kelma tal-Alla li nisimgħu kull darba tmissilna lil qalbna, kull darba tmur għal dik il-kantuniera li baqa' fil-qalb tagħna fejn il-verità għadha tnemnem u tmissielek dik il-kantuniera. U dak il-ħin intinduna u tgħid iwa veru. Iwa l-kelma tal-Alla għandha raġun. Iwa l-Vanġelu qiegħed jaqra mhux jien naqra lilu, imma l-Vanġelu qiegħed jaqra lil ħajti. Imma meta noħroġ minn hawn il-kilba għal poter ta' Erodja de. Il-biża tax se jgħidu n-nies se jgħidu l-oħrajn ta' Erodi. In-nuqqas ta' personalità nagħmel biss dak li jgħiduli ta' Salome. Il-noqgħod kwieta x'jaqbilli tal-bqija tan-nies anki jekk fil-fond ta' qalbi nħoss li hemm xi ħaġa mhux sewwa. Bil-mod il-mod dan jerġa' jsikket il-verità li hemm fil-qalb tagħna. Qed nagħmlu festa llum lill-raġel ta' żmienna. Qegħdin infakru llum ħames karattri li huma l-karattri fis-soċjetà tagħna. Il-karattru ta' Ġwanni li ma jibżax mill-verità. U aħna nafu x'jiġrilu minn ma jibżax mill-verità.
jispiċċa maqtul jew fiżikament jew psikoloġikament. Jew jaqtawlu rasu ta' veru, jew inkella jaqtawlu rasu bil-mezzi tal-komunikazzjoni billi jippruvaw ikisruh u jħalluh mingħajr sensla, mingħajr vuċi, mingħajr effikaċja fis-soċjetà. Il-figura ta' Ġwann il-Battista, l-ewwel fost dawn il-personaġġi. Bniedem sempliċi, sempliċi. U l-bniedem sempliċi huwa l-bniedem seren, il-bniedem fil-paċi, il-bniedem li għandu f'qalbu lena. Għaliex? Għax m'għandux konflitti, għax bniedem li m'għandux ħafna kurrenti kontra xulxejn, bħalma kellhom il-personaġġi l-oħra ta' din l-istorja. Bniedem illi huwa trasparenza tal-kelma tal-Alla. Dak li jisma, dak li Alla jispirah bih, u sempliċiment jesprimih. Sempliċità assoluta. U l-verità ta' Ġwanni, meta taħbat ma' diversi interessi tal-personaġġi l-oħra, tispiċċa mafġa, tispiċċa mwarba fil-ġenb, l-ewwel fil-ħabs, imbagħad meqruda, imbagħad brasu maqtuha. It-tieni personaġġ Erodi, dak li jmexxi, dak li għandu f'idejh it-tmexxija. Qiegħed attent Erodi mhux tant għal dak li jixtieq Alla, mhux tant għal dak li hu l-aħjar għall-poplu. Imma qiegħed attent Erodi għad-diversi pressjonijiet li kellu b'mod speċjali min-naħa tal-persuna l-iktar influenti Erodja. Biex ma jonqox lill-Erodja, biex il-persuna l-iktar influenti iħallija kemm jista' jkun bikwieta. Imma fil-qalb tiegħu Erodi kellu mhux biss li jżomm il-poplu kwiet, kellu mhux biss li jżomm lill-Erodja bħal qamalu, imma kellu wkoll l-Erodi il-vuċi ta' Ġwanni li jgħidilna l-Vanġelu kien jieħu gost jisimgħu. Kellu wkoll f'qalbu Erodi is-sens taħtija, is-sens ta' dnub, is-sens tal-ħażen li kien qiegħed jagħmel. Kellu wkoll Erodi il-vuċi tal-oħrajn, tal-maġġoranza, il-vuċi tal-parti l-kbira tan-nies illi minħabba fihom ikollu joqgħod għall-kelma li qal quddiemhom. Kemm kien liberu Erodi? Kellu l-poter Erodi, imma kien skjaf ta' diversi kurrenti, ta' diversi pressjonijiet illi kellu f'din is-sitwazzjoni u fil-bqija ta' tmexxija tiegħu. Għalkemm kien jikmanda, kien bniedem il-sejr. Kien ilu l-ħabs ħafna iktar minn Ġwanni. Erodja. Erodja. Li qabel kienet miż-żewġa lil-ħuh li kien jiġi biss ħuh minn ommu, ħuh Filippu. Erodja l-iskop tagħha kien wieħed li jkollha l-poter. Tagħmilha ma' Erodja Antipa tħalli lir-raġel tagħha sempliċiment għax min għalija tidħol fil-fantasija illi jekk ikollha l-poter ma jkun jonqos xejn. Jekk ikollha l-ġejt, jekk ikollha l-flus, ma jkun jonqos xejn. Illużjoni kbira, fantasija kbira. Imma x'jiġrilha Erodja li tispiċċa l-sira ta' din il-fantasija. Mara libera Erodja, mara kuntenta Erodja, mara fil-paċi Erodja, le miex. Mhux diffiċli li tikkonkludi illi qalba kienet imtaqla, illi f'qalba kien hemm taqliba kbira. Mhux diffiċli li tikkonkludi
اللي في قلبك نام السنس تالفريتا اللي خليت للزوجة بيش تمور مرا جريخر مش دفش لبيش تكونكلودي اللي في قلبك نام السنس تالفريتا اللي ريدة تتطير للجوان من نفس عشكين إيه تميس ديك البارت في قلبك اللي كانت تتعيط التزبالية التام الهزين وريدة توربة ديك البارت من الهيطة كانت في الباتش إيرودية ليه ما كانتش في الباتش سالومي برسونا من عير دنتتا برسونا لإدائم سمبلتشمنت بشتك كونتنتا للداك وللديك برسونا لفورس ران أستاف شلاقتا وشحبت محا برسونا ستردوتا أليناتا ليبرا سالومي عند سنس تا إدنتتا سالومي لن أزبستاف لأتيش لن أزبستاف شازليت إدا تعمل إدا هم سمبلتشمنت بيش تكونتنتا إدا هم سمبلتشمنت بيش تشتري لابروفاتسيوني من عندك ومن عندك إما كنا مكل البيئة الناس فرصي احنا ما نسيبوش فاċli biex nidentifika wirwieħna ma' Erodi. Forsi nsibuha bit-ila wkoll biex nidentifika ruħna ma' Erodja. Forsi maħniex minn dawk li nippruvaw ninfluwenzaw l-awtorità. Forsi maħniex minn dawk li bħal Salome m'għandniex personalità. Imma jista' jkun li aħna minn dawk bħal bqija tal-mistednejn li noqogħdu kwieti għax jaqblilna. Oqot kwiet, tħarrikx lil-maqiet. Oqot kwiet, taqlax problemi. Oqot kwiet, ħallijom ħajamlu. Imman ki dawn għandhom sem f'dan lat kbir ta' inġustizzja. Anki dawn għandhom ir-responsabilità tagħhom fin-nuqqas ta' sem tagħhom. Għax kieku xi ħadd minnhom qam, kieku xi ħadd minnhom tkellem, ibqgħu ċerti. Lil-bqija tal-mistednejn, mod speċjali dawk li kellhom rispett lejn Ġwann il-Battista, kienu jqumu miegħu u jista' jkun li l-verità ma kienx tiġi soppressa, il-verità ma kienx tiġi msikta. U allura aħna wkoll għandna r-responsabilità tagħna. Il-mistednejn jirrappreżentaw lili, jirrappreżentaw lilna kull darba li aħna inqablu kif jaqbel. Namlu dak li jaqbel fis-sitwazzjoni biex insalvaw ġildna. Kull darba li aħna l-verità li hemm fil-fond tal-qalb tagħna ma nirrispettawhiex, imbagħad ngħixu ħafna konfużjoni. Konfużjoni fi relazzjonijiet, konfużjoni fuq ix-xogħol, konfużjoni ta' korruzzjonijiet l-ewwel hemm. Fl-esperjenza tal-ħajja tagħna, kemm personali, familjari, tal-pajjiż, tal-Ewropa. Ejjew nitolbu lill-Mulej biex jagħtina sens ta' verità. Jiena nqisu lil Ġwann il-Battista para l-qaddejs il-kbir tal-verità. Il-qaddejs il-kbir tal-maturità umana. Il-maturità umana. Ġwanni kien raġel u raġel tassew. Raġel fuq l-irġiel. Raġel sempliċi, sempliċi mhux għax ma jafx, imma sempliċi għax f'qalbu ma kellux kurrenti kontrarji, kurrenti differenti, kien jaf x'irid. Ir-rida ta' Alla, ir-rida tal-missier, kienet l-iktar ħaġa importanti li tmexxih fl-għażlit tiegħu. Ejjew nitolbuh lil Ġwann il-Battista biex jagħtina din il-virtù, dan id-don tal-verità. Fi żmien fejn il-gidba u l-verità jitħaltu fl-imkien. Fi żmien fejn il-kontenut u il-metodu jitgerfxu ma' xulxejn fi kliem ieħor iktar sempliċi. Fejn mhux tgħid l-iktar importanti imma kif tgħidu.
Mux il-verità għada iktar importanti, imma kemm iddum it-tambar u kemm iddum tgħid u l-mod kif tgħidha u l-mod kif tgeżwira u l-mod kif iddawwara. Ejjew nitolbuh lill-mulej bl-interċessjoni ta' dan il-qaddis tal-verità. Nitolbuh għall-maġistrati tagħna, nitolbuh għall-avukati tagħna, nitolbuh għall-qrati tagħna. Kemm minna immorru fuq dik l-għadba u nafu li għandna raġun biex inbiju, imma nibżgħu. Nibżgħu. Għax ieħor jew l-oħra għandhom iktar flows u llum mhux il-verità li tirbaħ, imma min għandu l-iktar flows. Imma se jraħjar is-soċjetà b'dan il-mod. Ejjew nitolbuh lil Ġwann il-Battista biex nerġgħu niskopru dawn id-doni, dawn il-kwalitajiet, dawn il-valuri illi fuqhom tittinbena l-konvivenza umana. Mingħajrhom aħna ma nistgħux ngħixu bħala bnedmin, imma nsiru sempliċiment ġungla. Nsiru sempliċiment post fejn l-annimal l-iktar f'saħħtu jiekol u jibla lil dak l-iktar dajjef. Ejjew nitolbuh lill-mulej bl-interċessjoni ta' dan il-qaddejs biex ma nibżgħux ngħidu l-verità. Akkost, akkost illi bħalu inġarbu d-batija. Nafu kif jispiċċa min ikun veru. Ek spiċċa Ġwanni u ek spiċċa Ġesu.